Anki qabelkom ħallinnikom. Insalmulkom, sinjuri, u nilqawkom għal xuta nisperaw illi intkom orrajt u mistriħin bħalmu għal-kollega tijaj. Sa' kemm ma kontu xogħol u għaxek kontu xogħol. Basma, mux kull xogħol strapazzuż, u min jistrapazzar u minn le, Le, eżempju, jekk tiħu dal-ġob li qed toffri Julia Lundberg. Mini? Din, ara, iż-żeffiena. X'inhu l-ġob? Il-ġob għandha ġiex dogis. Ija. Tajjeb, tittoħroġhomla fil-ħodu. nittajaqx. U għall-ofsinarju jekk jaħraw fuq il-vapur, tixbru. Jena ma Affarijiet nittajaqx żgħar. noħdi laħseb id-dogi l-Ġulja Lundberg u xin il-paga. Għaliex, ma ikollok l-opportunità li tgħix fuq il-jot lussus tagħha, jkollok kollox imħallas nimmaġina, ġifieri. Kieku namħla. Ħanafżak minn qabel, ibu s-sekkun għawżaw, għja kull Italja ġvinti mal-boyfriend tagħha jkollok top, software developer. Nafu, kanna. Intkom kieku tamlu ma l-boyfriend tal-Lundberg. Tuħdu laħseb id-dogis u temsaħilom laffajt fuq dal-jot, fil-kasi batin għamnek u għajdinna. Naħdu naqra tiketx taħseb. Ejwa rej, fidi. Insalmilkom jina Ray Market, ir-re tal-etiket. And that's my cat. Having a chat with a bat. U dik il-mara tiegħi, Ivet, dejjem bil-klarinet. Orraj kif aħna? Sur Market, Sander jien. U Sanders, jina. Sanders, bla jess, Għandek raġun, Anders. ħalli, ħalli. Taħjoti, aff. Mux ħan itkellem ħalli dara biex ħa toħroġ bħala suġġett li l-lum għadna nitħattu fuq bħala etiket. Ħalli lilek. Ġifiri ħatħalli li nibda l-konverzazzjoni. Iva, Iva. Alright, mejjin naf nitkellmu fuq min taħseb li ħajtlek u x'derija jew inkella. Ħażin ignorant. Ignorant Anders inti. Għaliex? Ma xaħat li ma tafux, ma titkellimx fuq politika, ħej. Ma jien nafek li. Ara ma toqgħodx tajt in-nies li tafni dale ma nafux xejn xulxin. Ejja minn hemm, toqgħodx tagħmel hekk, arma. Allora fuq xi iktar ma nistax. Ejja, tkellem fuq xi ħaġa. Naf, għandi idejja tuġa. Le! Min jinteressaħ fuq x'materja ħirġa mill-musmar l-għandek fidejk? Maċċek jien, Ma jinteressanix fuq martla tiegħek u la tal-familja Ja, tiegħek, dak ma nista għaddisa. ġewwa biss, għaddisa l-istess ħażin. Xiex ħażin. Ma min ma tafx ma titkellimx fuq reliġjon, Sander. X'reliġjon, ma tkellimx fuq. Għad għaddisa dik reliġjon. Ejja, sorry, ejja, ma donajt U għanqas fuq seks ta' Sander. Ma jitkellem fuq seks miegħek. Le, ma meta nitkellem miegħek dejjem fuq seks nitkellmu. Xiex tajt, ma tkellimna fuq seks. Iwa, x'inti diskurs ħata tnika b'dak li tajt. And that is Ray Market, ir-re tal-etiket. That's a bad, but where's my cat? Għana xieħlew, qed iddoq il-klarinet fuq ħoġor il-mara tiegħi Ivet inselmilkom tan-net. X'net, taħna tal-wan. Kemm idejjaqni darej. Dak fejn mal. Kif intom? Tajjeb. X'qed tagħmlu llum? Nisma' Llum x'qed tiċċelebraw? Santalena! Taljena, inti ma Santaljena? Le, Burjadisi. Ma ġejt xorta. Intom tieħdu gost hawnhekk ħafna? Kemm ilkom tiġu? Jena jilli niġi ma' 5 snin. 5 snin. Nuqataw għax bir-zabbuġa kon nuqot. Iktar minn 5 snin. Where did? Karkarizi ta' Santaljena? Il-patata ċatta tiegħek? Ħanara naqrejja. ċatta sabiħa. Isma' minnu minn Birkirkara. Umu ta' Birkirkara, umu u duru għanakom il-patata. ħana rawek ix-ċatta. Ta' s-sġewi, issa mlinna waħda għan iffilmjawk ta'
Simon, jekk hemm in-nies waħedhom id-dar, jgħidu li m'għandhomx fejn jmorru, x'jistgħu jagħmlu biex issieħbu f'post bħal dak. ċemplu jew inkella jiġu intom formula minn servizz anzjan ukoll u l-games lok noħorġuhom ikollna talks ukoll. Taraw bajnejk, applikaw u tibqgħu xi dar waħedkom. Dan, ma għax fejn martaħi. Ciao, għallejtku. Ntaqgħu għadha.